L-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni b'kollaborazzjoni mal-Assoċjazzjoni Bennejja u Kuntratturi qed torganizza laqgħat informattivi biex iżżid l-għarfien ta' dawk involuti fis-settur dwar it-triq il quddiem wara l-pubblikazzjoni ta' regolamenti l-ġodda brabta mal-liċenzjar tagħhom. Madwar 120 bennej attendew għal-laqgħa li saret il-ħamis filwaqt li aktar minn 70 oħra attendew għal dik organizzata f'Għawdex il-ġimgħa. Il-Perit Rodrik Bonnici li huwa l-Aġent Kap Eżekuttiv tal-BCA qal li għalkemm għall-ewwel kien hemm sentiment ta' biża' dwar kif se jkunu qed jinħarġu l-liċenzji, kien hemm qbil dwar il-fatt li l-liċenzjar huwa l-pass li jmiss biex jola l-livell tas-settur. Nafu li das-settur mhux settur faċli, joħloq numru ta' inkonvenjent u blajnuna ta' kulħadd tal-stakeholders kollha fosthom il-periti, il-kontratturi, il-bennejja, il-ħaddiema tal-BCA stess u awtoritajiet oħra qed naħdmu jitfit biex kemm jista' jkun il-problemi u l-inkonvenjent ta' kull persuna, kull ċittadin hemm barra li qed fil-kumdità ta' daru jibqa' dej bil-ħajja normali tiegħu. Ġi spjegat kif il-benija stess qablu li dawn il-laqat qed iservu biex huma stess jarfu x'inhuma l-prattiċi li mhumiex aċċettabbli u għalhekk ikunu qed inaqsu r-rapporti tal-pubbliku u sussegwentament il-ħtieġa li l-awtorità tintervjeni biex twaqqaf xogħlijiet jew saħansitra toħroġ is-sanzjonijiet rispettivi.